U fl-aħħar, sinjuri, wasalna għall-aktar mument eċitanti ta' dan il-festival. Infakrukom qabel xejn li l-festival huwa organizzat mill-Kumitat tal-Anja tal-Poplu, mejjun mill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Valletta Cultural Agency. Qabel nibdew nħabbru min huma r-rebbieħa ta' dan il-festival, tajjeb ngħidilkom x'inhu r-rikonoxximenti li ħajkunu qegħdin jirċievu. Dawk klassifikati fl-ewwel 3 postijiet se jingħataw trofew għall-awtur, għall-kompożitur kif ukoll għall-kantant. Barra minn hekk hemm premju ta' 1500 euro għal dik il-kanzunetta klassifikata fl-ewwel post, 800 euro għal dik klassifikata fit-tieni post, kif ukoll 500 euro għal dawk li klassifikaw fit-tielet post. Hemm ukoll trofew, it-trofew l-Anja tal-Poplu li jingħata l-kanzunetta rebbieħa li dan imbagħad jinżamm ir-rebbieħ sas-sena d-dieħla. Tajjeb ngħidu li minħabba raġunijiet ta' iġene relatati mal-pandemija dawn it-trofej mhux se jitqasmu llum. Tajjeb, iżda minn barra dawn il-premjijiet, jiġifieri minn barra l-ewwel 3 postijiet, dan il-festival jagħti wkoll diversi rikonoxximenti oħra. Jingħata premju għall-aħjar interpretazzjoni, ieħor għall-aqwa tema soċjali, kif ukoll il-premju għall-aħjar kantawtur ta' din l-edizzjoni, kif semmejna aktar kmieni. Jippreżentaw dawn il-premjijiet speċjali għandna magħna lill-Sinjura Merjan Kawki, Direttur tal-Fondi u l-Istrateġija fil-ħdan il-Kunsill Malti għall-Arti, u l-Sinjura Joanne Attard Mallija mill-Valletta Cultural Agency. Tajjeb, mela nistgħu nibdew? Nibdew. Nibdew mela bil-premju għall-aħjar interpretazzjoni. Tajjeb, infakru li dan il-premju naturalment imur għall-interpretu tal-kanzunetta. U ħanaraw, sinjuri, din id-darba min se jieħu dan il-premju. Eżis telespettaturi, il-premju għall-aħjar interpretazzjoni tal-Anja tal-Poplu 2020 imur għal Kemuna Airways bil-kanzunetta Il-ħassu l-basal. Nistidnu lil Kemuna Airways magħna hawnhekk. U nawgurawlhom ukoll, veru. Awguri u proset lilkom. Interpretazzjoni ta' sew tajba, proset ħafna. Sintendi nżommu daqsxejn il-distanza. Proset, u grazzi wkoll tal-parteċipazzjoni. Issa jmiss il-premju għall-aħjar tema soċjali. Dan il-premju jingħata lill-awtur tad-diska. U ħanaraw daqsxejn min rebaħ dan il-premju. Il-premju għall-aħjar tema soċjali imur għall-kanzunetta Normalità ġdida l-awtur Mark Kakija. Nistidnu l-Mark Kakija magħna hawnhekk ukoll, qed naraw nieżel it-taraġ bħalissa. Il-passat waġġetta l-isfida. Żgur li hija tema li ħafna setgħu jobsru li se jkun hemm kanzunetta titratta dwarha din is-sena. Grazzi Mark, proset u grazzi tal-parteċipazzjoni tiegħek ukoll. U tixtri jiċċekkjawlek it-temperatura kif tidħol mill-bib. U issa jmiss il-premju għall-aħjar kantawtur din id-darba. L-Anja tal-Poplu kif tafu dejjem ħeġġeġ lil dawk li jkunu jixtiequ jiktbu jinterpretaw il-kanzunetti tagħhom stess. U nittamaw anka li ma' snin il-kantawturi ikomplu jiżdiedu f'dan il-festival. Tlaqna mela biex naraw il-premju għall-aħjar kantawtur għand min se jmur. U l-premju għall-aħjar kantawtur tal-Anja tal-Poplu 2020 imur għand Jean-Claude Van Zel bil-kanzunetta F'dirajk. Proset tassew Jean-Claude ukoll. Kien hemm numru sabiħ din is-sena wkoll ta' kantawturi. Ekku, da huwa propju is-sabiħ dan il-festival u xekk li wieħed propju joħroġ bi ħsieb u jkun kapaċi jinterpretaħu stess. Jingħaqad ukoll Jean-Claude magħna, proset tassew. Proset Jean. Għandek ukoll trofew għalik. Il-premju tiegħek eventually tirċievi. Proset tassew li r-rebbieħa ta' rikonoxximenti speċjali
u grazzi kbira tmur lill-Kumitat Organizzattiv tal-Anja tal-Poplu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Valletta Cultural Agency li permezz tagħhom seta' jittella dan il-festival. Proset ukoll lill-finalisti kollha bix-xira u xekli qed jieħdu sehem f'din l-edizzjoni u ta' min ukoll nirringrazzjaw lill-ġurija li kienet magħna din is-sena. Naf kemm il-ġurija dejjem timxi b'serjetà u bit-trasparenza biex fl-aħħar mill-aħħar ikonna verament l-aqwa kanzunetta rebbieħa. Mela Dorothy, ngħaddu issa għal mument l-iktar mistenni. It-tħabbira tal-ewwel 3 postijiet. Ekku, għandna fidejna l-envelopes fil-fatt u għalhekk nitolbu lis-Sur Noel D'Amato, uffiċjala relazzjonijiet pubbliċi u koordinatur tal-festival, biex nibdew bil-preżentazzjoni ta' tielet post. Grazzi Noel tal-li naqgħod magħna. U sinjuri, il-kanzunetta ikklassifikata fit-tielet post fl-Anja tal-Poplu Festival tal-Kanzunetta Maltija 2020 hija tal-awtur Frederick Camilleri, kompożitur Augusto Cardinali, il-kanzunetta Sakemm Sibt Garax, tkanta Sera Mikallef Muscat. Nilqgħuhom magħna. Prosit tassew, prosit li-tim kollu ta' Sakemm Sibt Garax. Dan huwa it-trofew tagħkom sintendi u għalem sfuq mesħa tajba bis-sanitizer tkunu tistgħu tieħduh ukoll. Prosit tassew, prosit. Prosit tassew lit-tim ta' Sakemm Sibt Garax li klassifikat fit-tielet post, issa ngħaddu għat-tieni post. U għalhekk nilqa' miegħi magħna lil Dr. Ingrid Vella, inkarigata mit-tiġdid u l-innovazzjoni tal-Anja tal-Poplu li se tippreżenta dan il-premju. Għalhekk, sinjuri, il-kanzunetta li ikklassifikat fit-tieni post tal din l-edizzjoni tal-Anja tal-Poplu hija awtur Rita Paċ, kompożitur Rita Paċ, kanzunetta Sant'Antnin, tkanta Rita Paċ. Nilqgħu Rita Paċ magħna wkoll. Ejn insibt il-ħajja issa bih min kibret l-ura su jsib kappell jiġi. Sant'Antnin istħajlu pjegat miegħi, miskin u l-anġlu kustodju tiegħi. Proset tassew, Rita, proset. Ekku. Proset tassew, sintendi, umbat, għansi l-innat fuq xej trofew kun tijak u Kif għanna Rita magħna wkoll ngħidu lek grazzi ta' kemm intattiva f'dan il-festival ukoll. Ma min rid isib ix-xaraf l-ġina, tlifna s-sens ta' kull identità U issa, sinjuri, verament wasalna għall-aktar mument imqanqal biex ngħidlek ta' din il-kompetizzjoni. U biex inħabbru r-rebbieħ tal-Anja tal-Poplu 2020, magħna jista' jingħaqad ukoll iċ-chairperson tal-Anja tal-Poplu, is-Sur Charles Xkembri. U sinjuri mela, il-kanzunetta klassifikata fl-ewwel post, ir-rebbieħa tal-44 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu, Festival tal-Kanzunetta Maltija. Sinjuri, hija l-kanzunetta Jien u Int, awtur Marilyn Aquilina, kompożitur Marilyn Aquilina wkoll. Hija kanzunetta li rebħita kantawtriċi din id-darba wkoll. Proset tassew il-Marilyn. Proset Marilyn. Nilqawk magħna. Xem ħażin jekk insaqsik, nidgħu x'imkien bl-arbit, għax li naħsbu jisqat m'għamel ġid. Xem ħażin niġbdu Proset Marilyn. Żgur li rebħa tassew mistħoqqa. ħafna. Infakru kolli barra l-premju li ħatinata, għaw kolli l-trofew l-Anja tal-Poplu, illi dan iż-żommu s-sena d-dieħla sakemm taddieħ propju l-suċċessur tiegħek biex ngħidlek. Eżis telespettaturi, nirringrazzjawkom tal-li kontu magħna, wasalna verament fl-aħħar ta' dan il-festival, xira il qabel nagħlqu nisimgħu il-kanzunetta rebbieħa.
Ekku imma qabel nixtiequ nroddu ħajr lill-Kumitat Organizzattiv tal-Festival Lanja tal-Poplu, ħajr lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Valletta Cultural Agency, lill-ġurija u naturalment lill-parteċipanti kollha. Jien personalment nixtieq nirringrazzja lil Tereziana Aquilina ta' Xari u lil Karl Zammit Nash għall-irtok u aħna nixtiequlkom il-kumplament tas-serata tajba u nittamaw ukoll li din il-vuċi Maltija li tirrappreżentana l-koll tkompli titrawem dejjem aktar u timmatura. Sinjuri, nagħlqu dan il-festival bil-kanzunetta Jien u Int, kliem u mużika ta' Marilyn Aquilina, tkanta l-brava Marilyn Aquilina. Ma nafx kif ngħidlek, kif nista' nħares f'għajnejk, listen dak li nħoss. Mit-soltu nistħi, anzi inkom naf ġismi, għall-inqas sibt li kont. Ninsabu f'nofs it-taħwit u l-ġen, m'għandix ħin x'nitlef, donna d-dinja se tintemm. Xem ħażin jekk insaqsik, niltaqgħu x'imkien għall-kwiet, il-bogħod mill-konfużjoni u l-inkwiet. Xem ħażin immorru mixja fil-kampanja, ingawdu ftit li fadal mingħajr xi konstruzzjoni jew konkrit. Għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar, imma dik li mħabba logħba man-nar, ma rridx impoġġik f'periklu jekk nersaq viċin, mela ngħidli x'hemm ħażin li nkunu biss jien u int. M'għandix ċans miegħek, xorta waħda jimburdani minnek, xorta naħseb fik. U għajna f'nofs it-taħwit u l-ġen, m'għandix iktar x'nitlef għax id-dinja se tintemm. Xem ħażin jekk insaqsik, niltaqgħu x'imkien bl-arbit, għax li naħsbu jisqat m'għamel ġid. Xem ħażin niġbdu ritratt ta' kull bibi kull ulit, forsi dik tkun iċ-ċavetta li bija tiftaħ qalbek miegħi għax tkun trid. Għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar, imma dik li mħabba logħba man-nar, mhux se npoġġik f'periklu jekk nersaq viċin, mela ngħidli x'hemm ħażin li nkunu biss jien u int. Kif nista' ngħidlek, kif nista' nħares f'għajnejk, meta naf li ma trid xejn.